hemm minnu ddiżappuntat. Hekk ammetta l-membru parlamentari Ewropew Thomas Bajjada waqt diskors li għamel il-ħadd filgħodu f'Bormla. Ftit jiem wara li tħabbar kif il-Partit Nazzjonalista kiseb maġġoranza ta' kunsilliera f'6 lokalitajiet ġodda u kiseb ukoll maġġoranza relattiva f'Birkirkara u fil-Mellieħa. Riżultat li fi kliem Thomas Bajjada stess ħalla ħafna laburisti ddiżappuntati. Imma wkoll irridu nifhmu r-riżultati. Minna ħadin naraw sitwazzjoni li forsi uħud tħossukom id-diżappuntati u nifhem f'dak ir-rigward il-frustrazzjoni u t-tħassib. Min-naħa tiegħu Robert Abela wara li jagħmel kampanja jitlob għal mandat b'saħħtu u jitkarrab għal fiduċja spiċċajt li hemm bżonn bidla fil-mentalità tiegħu. Il-bidla fil-mentalità tibda minni l-ewwel wieħed. Li rrid nibqa' inwieġeb lejn l-aspirazzjoni tagħkom b'umiltà. B'din l-istess bidla Abela saħaq li għandha ssir ukoll fil-membri kollha tal-Kabinettu tal-Partit Laburista. U mbagħad dik il-bidla fil-mentalità trid tkompli fil-Ministri, fis-Segretarji Parlamentari, fil-Gvern kollu, fil-Partit Laburista. U wara li ftem ta' 5 snin fl-elezzjonijiet tal-Kunsill li distak niżel b'27,000, Abela qal li għandu bżonn jitħaddet u jirrifletti. U niġi nitħaddet magħkom hawnhekk biex nirriflettu dwar il-messaġġ illi bagħat il-poplu. Intant Robert Abela spiċċa jgħiddet li dawk li ma votawx huma responsabbli għal dak li se jħallu lil uliedhom fil-futur. Marija Borċ, Għall-Net News.